Għada l-ħadd se ssir il-maratona ġbir ta' fondi Għinuna Ngħinukom, organizzata mill-Fondazzjoni The Malta Community Chest Fund Foundation. Il-flus miġbura se jmorru għal dawk l-aktar fil-bżonn fosthom persuni li jieħdu l-kura l-kanċer barra minn xtutna. Ħafna jassoċjaw il-maratoni li jsiru minn din il-fondazzjoni ma' żmien il-miliet e kif l-għada tal-miliet issir l-istrina. Iżda din is-sena l-President ta' Malta George Vella ra li kien hemm bżonn aktar fondi hekk kif l-imxija tal-COVID-19 ġabet lill-fondazzjoni għall-kubtejja hekk kif għatta attivitajiet fosthom il-ġirja annwali kellhom jitħassru. Minkejja li hemm il-COVID u wieħed jifhem li dħul kemm tal-ħaddiema tal-kumpanniji u ta' kulħadd huwa limitat, però xorta nemmen li wieħed iżomm f'rasu li l-COVID m'għandix tneħħi mill-bżonn li aħna nikkontribwixxu għal dal-fond. Għaliex il-fond ħajbqa' dej. U jekk minn darba ma nsibux nitfgħu ġo fih, ma nsibux minn bejn jaqqasmu, jiddispjaċina li jkollna mbagħad nibdew naraw nfittxu fondi oħra għaliex ma tistax twaqqaf il-kura, ma tistax twaqqaf l-għajnuna li tagħti il-Malta Community Chest Fund. Fl-aħħar ġimgħat il-fondazzjoni kienet ħabbret li t-talbiet għall-għajnuna żdiedu bil-fondi naqsu drastikament. Dan hekk kif minkejja li l-pandemija waqfet ħafna affarijiet, il-każi tal-kanċer u ċirkustanzi ta' faqar qatt ma waqfu, tant li l-fondazzjoni toħroġ mal-1,000,000 euro kull sena f'għajnuniet. Fl-aħħar ġimgħat ġiet imnedija skema mill-President ta' Malta fejn wieħed jista' jagħti parti mill-paga tiegħu lill-Community Chest Fund Foundation. Il-maratona Għinuna Ngħinukom se tkun mifruxa fuq 12 sija minn nofsinhar sa nofs il-lejl u se tintwera fuq l-istazzjonijiet ewlenin ta' pajjiżna fosthom in-Net Television.